Il-festa, it-tradizzjoni tal-ibliet u rħula Maltin u Għawċin u x'inhu s-sajf mingħajrhom. Jaqdu l-fidi, kultura u tradizzjoni, hawn ħalaxa, imżejjen għal-festa ta' San Giuseppe f'dan tmiem il-ġimgħa. Kull sena laqda mużikali San Giuseppe tipprepara wirja li mhux ta' min jitlifa, dis-sena mhux banqas. Spettaklu uniku bid-drones l-erba' filgħaxija wara l-marċ tradizzjonali kif jafu jagħmlu l-Giuseppini għaxqin. Fir-raħal tagħna huwa l-ewwel darba li qed isir spettaklu ta' drones, imma anka li jkollok spettaklu ta' drones sinkronizzat ma' spettaklu audiovisiv hija xi ħaġa innovattiva illa qatt ma saret. Xi ħaġa bħal dik kemm tibdew taħsbu qabel għaliha u kif tiġi l-idea? L-idea huwa xogħol ta' produzzjoni, bażikament aħna nkunu involuti fil-produzzjoni għax imbagħad hemm in-nies tekniċi il-ħsibijiet u l-ħolma ngħidu hekk li jkollna aħna ngħidulhom x'nixtiequ l-effetti li nixtiequ naraw u mbagħad jaħdmu fuqhom. M'hemmx festa mingħajr volontiera, dawn huma s-sinsla tal-festi tagħna. Kieku jkollok tħallas ngħidlek lin-nies kollha li jkunu involuti fil-festa, l-festa ma jsirux. Is-sibt ikun immarkat minn spettaklu ieħor mill-aqwa kif is-sema ta' ħalaxa tixel bwirjiet tal-ob tan-nar mill-isbaħ. L-qofol ta' kollox huwa lejlet il-festa Flames of Fire li huwa spettaklu li jsir kull sena imma dis-sena b'mod speċjali ħdimna ħafna biex immorru oltre mill morna s-sena l-oħra. Iċ-ċelebrazzjonijiet jilħuqu l-qofol tagħhom nhar il-Ħadd, il-jum tal-festa dedikata lil San Giuseppe, patrun tal-Knisja Universali.